Snin ta' tħejjija akademika u xhur ta' studju ħafna drabi jissarfu f'satejn eżami fejn kollox jaf jagħmel differenza. Saħansitra qed jingħad li anke it-tipa li tintuża fil-karta tal-eżami tista' tbiddel xi ftit il-burdata tal-istudent. U fi-starriġ tal-Maths Tech Support Unit irriżulta x-xewqa fost l-istudenti li jkun hemm bidla fit-tipa. Minnu rriżulta li Times New Roman li bħalissa qed jintuża mhuwiex ċar biżżejjed tal-istudenti u t-tipa Verdana hija favorita fost l-istudenti għaliex hija iktar ċara, kif spjega l-uffiċjal tal-Maths Tech Support Unit Gilbert Zara. Però meta tfajna dak il-font fuq karta indunajna li font 12 ta' Verdana u actually ħafna ikbar minn font 12 ta' Times New Roman. So we went back to the drawing board nistaqsu jekk bażikament għażlux dak il-font ġasta xuwa ikbar. Reġgħet saret ir-riċerka darba batnija lill-iskejjel kollha ta' Malta. It-tieni fażi tar-riċerka saret b'karta tal-eżami bit-tipa l-ġdida iżda din id-darba f'daqs iżgħar. Din intbatet fl-iskejjel kollha ta' Malta fejn ir-riżultat kien kważi l-istess. Għalkemm hawnhekk tfaċċat ukoll tipa ġdida favorita ma' sezzjonijiet ta' studenti. Darba kien hemm xi diskrepanza żgħira ħafna li kandidati li kellhom arrangement with dyslexia preferixxew ftit l-Arial differenza żgħira. Però mbagħad we looked at the fonts f'aktar dettall u ndunajna li l-Arial bħala font mhux kapaċi jaraf bejn il-capital I u l-letter L. Allura dik jaf tkun problema. Il-mistoqsija li jafu jqajmu ħafna hi jekk tipa u se tagħmel differenza f'każ li wieħed ikun ħejja b'mod tajjeb. Zara qal li din hija xi ħaġa li wieħed se jkun qed jiddiskutu u jistabbilixxi li hu żgur li x-xewqa tal-istudent trid titqies. Jaffettwa, jista' jkun li jaffettwa u għalkemm forsi għalija personalment ma tantx tagħmel differenza biex inhu miktub, però jekk hemm lil min tagħmlu differenza u jekk hemm indikazzjoni ċara li hemm wieħed u aktar ċar mill-ieħor, ma narax għalfejn m'għandniex niżnuha. Id-diskussjoni ssir bħalissa mhux qed naraw xi żied riċerka tista' ssir fuq hekk, aħna ovvjament dejjem miftuħin għax fir-riċerka dejjem hemm affarijiet li m'intix qed tara. Jiġifieri u jitla d-diskussjoni iva.